L-ebda rapport mu se jwaqqafna milli nagħtu lill-istudenti Għawċin dak li jistħoq ilhom. Dan kien il-mod li bih il-Ministru tal-Edukazzjoni reaġixxa għall-artiklu fuq il-faċċata tan-Nazzjon tas-Sibt bit-titlu Għalliema bullied u mbikma mill-Ministru Evarist Bartolò. Ir-rapport jitkellem dwar laqgħa f'Għawdex bejn il-Ministru u l-Edukaturi u b'mod esaġerat jirrapporta kif it-tmiem il-laqgħa l-għalliema ħarġu mbikma u bidmuh f'għajnejhom. Il-laqgħa kienet titratta l-iskola medja li kienet se tilqa' fiha l-iskola primarja ta' Għawdex. Il-Ministru Bartolò iċċara li f'din il-laqgħa l-unika ħaġa li għamel kienet li tenna l-impenn tiegħu għal bini ta' skola primarja adekwata u diċenti għat-tfal Għawċin. Hija tal-mistrija kif f'25 sena il-Gvern Nazzjonalista ma għamel xejn biex joħroġ il dawk it-tfal u lill-għalliema minn skola ta' aktar minn seklu. Dik l-iskola ta' aktar minn seklu u żgur li llum mhix tajba biex it-tfal imorru fiha. Il-Ministru rimarka li Gvern Nazzjonalista mhux biss ma benix skola ġdida imma kellu ċans jirranġa skola oħra fil-qalba tar-Rabat u minflok tef applikazzjoni biex jinbena mużew. Waħna writna sitwazzjoni ridikola fejn seta' kien hemm bini li seta' jservi tajjeb ħafna għal skola modernizzata, għal skola mġedda, imma Gvern Nazzjonalista la bena skola ġdida. Wanqas irranġa skola li seta' arranġa. Fuq kollox, il-Ministru tenna li l-ebda artiklu mu se jnaqqas il-ħidma u l-impenn tal-Gvern milli jagħti dak li tfal Għawċin jixirqilhom. L-aħjar risposta għall-artiklu eżaġerat tal-lum u meta niftħu l-iskola primarja ġdida tar-Rabat ta' Għawdex u nirranġaw l-iskola medja tar-Rabat ta' Għawdex għax it-tfal ta' Għawdex jixirqilhom ħafna aħjar milli tom Gvern Nazzjonalista.